emerging artist illum nara vera diffiċli. Imma meta għadda l-kapxi. Kont kontrija 100%, period, tista' żomma. Kulħadd għandu l-opportunità li jesprimi ruħu, ma jfissirx li dak li tesprimi inti huwa ta' xi interess għal aktar minn 10 minn nies. Għaw l-ignoranza klassiku. Xort għadek tqis il-mużika bħala xi ħaġa li fiha l-maġija? Totali. 100%. Jiena qalbi fejda. Mhux mużika. Konfidenza is key. Konfidenza hija kollox. Konfidenza ma' mżewġa ma' talent. M'hemmx ngħid. Jekk għandna rehearsal il-ħadd, jekk kulħadd jgħid il-baħar nitnellaħ, rehearsal jekk bid-disa tal-10, jekk se nagħmlu bid-disa tal-11 nagħmlu bid-disa tal-11. Jiena darba għamilt 5 ijiem ma norqodx sekond, 5 ijiem on the go. Intħoss li qed jagħmel the boldest statements bħalissa fix-xena lokali. Li ħanajt ħajxokjak. Ħajja sal-iżmien fil-konsumatur ħajħossu hu l-artist. Tista' tkun artist u tgħix minn fuq l-arti f'Malta? Mela tlaqna.